Min kellu jgħidilna li l-aġin jista' jikxef mill-liema strata tas-soċjetà turiġina persuna. Fi żmien il-kavallieri dan kien il-każ, hekk kif l-għamla tiegħu u l-ingredjenti li jħawru l-platt kienu jiddependu fuq liema sfera tas-soċjetà tagħmel parti minnha. Il-Mużew Marittimu b'kollaborazzjoni mal-Istitut tal-Istudji Turistiċi se jreġgħu lura l-arloġġ għal madwar 200 sena ilu bis-saħħa ta' kotba mill-arkivi u inventarji tal-kċina. Joseph Kassar, lettur fl-istitut, qal li l-aġin kien jinħadem bl-idejn u l-għamla tal-aġin ta' nies iktar foqra kien iktar sempliċi u mħawwar biż-żejt u ftit bżar minkejja li dan kien jitqies bħala kapriċċ. Dan fil-waqt li dawk li kienu jaffordjaw iktar kellhom aġin magħmul minn tqiq iktar irfinat b'forma aktar attrajenti u mżejjen bi ħwawar li ma bħalhom. Ħanużaw tliet tipi differenti ta' aġina biex ikoll naraw aġina li ħajkun fiha l-bajt, aġina mingħajr bajt u wkoll aġina bitqiq li mhux irfenut. Sewa, din l-opportunità wkoll tagħti lok fejn anke l-istudent sewa li qed jitgħallem il-produzzjoni ta' kċina jiġi espost għal ikel li kien isir 200-300 sena ilu. Id-direttur tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi, Noel Buttigieg, saħaq li l-aġin fil-platt kien riflessjoni wkoll tas-soċjetà Maltija. Hawnhekk iżjed minn kollox in-nies sa propjament sa jħarsu lejn l-aġin għalkemm b'mod iżolat imma ma' taħlit ta' prodotti oħra li saffi ta' soċjetà diversi kienu jesprimu lilhom infushom u l-but tagħhom wara kollox. Palma tajt l-espressjoni minn għandu l-bżar ħajroxxu. Il-pubbliku se jkollu ċ-ċans jattendi għal pranzu storiku bl-ingredjenti awtentiċi u lokali nhar it-3 u l-4 Ottubru ġewwa l-Mużew Marittimu.